nilqakom għal din is-sensiela ta' programmi, ta' podcast, imbierek min jisma' fejn illum se niddiskutu fuq tema il-Bibja. Il-Bibja l-iskrittura mqazza fejn għandna l-Pastor Paul bħala mistieden u l-Joseph Farrugia fejn ovvjament se nsaqsi xi domandi rigward il-Bibja per se. U l-ewwel domanda fil-fatt li hija sempliċi, x'in il-Bibja? X'in il-Bibja? Il-Bibja hija l-aqwa bestseller illi qatt eżista, tradotta fl-ikbar qatt ta' lingwi, tinsab fil-pajjiżi kollha tad-dinja, tinxtara u tingħata b'xejn kontinwament. Forsi mhix moqrija daqs kemm wieħed jixtieq. Hija attwalment mhix ktieb għand il-Bibja hawnhekk li hija forma ta' ktieb. Imma attwalment il-Bibja hija kollezzjoni ta' kotba, hija librerija ta' kotba, 66 ktieb. Miktuba minn xi 40 awtur differenti. Fuq perjodu ta' 1500 sena. U miġbura flimkien skont il-providenza talla, sabiex illum servina bħala l-gwida għal x'għandi nemmen jiena u kif għandi nġib ruħi. Ġifi l-kelma Bibja ġej mill-Grek Biblios, tfisser ktieb. Ma kif qed ngħidlek hija attwalment librerija ta' kotba li beda Mosè kiteb l-ewwel 5, imbagħad il-profeti għandek il-kotba storiċi, il-kotba sapjenzjali fil-Testament il-Qadim, imbagħad it-Testament il-ġdid jirrakkonta l-ġrajja ta' Ġesu, it-twelid, l-ħajja perfetta tiegħu, il-passjoni tiegħu, il-qawmien mill-mewt tiegħu, il-bidu tal-Knisja, it-tagħlim tal-Apostli li huwa ħatar, mbagħad il-ktieb tal-Apokalissi jew ir-Rivelazzjoni li jagħtina wkoll kif se tispiċċa din il-ġrajja umana. Jgħidilna kif beda fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art, il-waqa' fid-dnub, il-fidwa li Alla provdilna fid-dnu Ġesu u kif nistgħu niggwadanjaw minnha. Ġifieri fil-Bibja għandna biex ngħidu hekk ir-rivelazzjoni ta' Alla. Alla li urina lil nnifsu, urina min aħna u allura kif nistgħu aħna nkunu rikonċiljati miegħu minħabba dnub. Aħna li inqtajna minn Alla, infridna minnu, issa Alla provdilna mod kif jerġa' iħabbibna miegħu permezz ta' ibnu Ġesu. Dak huwa il-messaġġ tal-Bibja. Ġesu nnifsu qal intom tfittxu fl-Iskrittura, l-Iskrittura hija l-kitbiet tal-Bibja, tfittxu fl-Iskrittura għax taħsbu li fihom għandkom il-ħajja ta' dejjem, imma l-Iskrittura li tagħti xhieda tiegħi. Wara il-Bibja hija is-suġġett tagħha huwa Ġesu Kristu. Ġabra ta' kotba li jurina il-karattru tal-la u għal-bnidem stess. Ekku, il-ħaġa fenomenali hija pereżempju fil-Testament il-Qadim għandek mijiet ta' profezziji illi kollha jippuntaw lejn Ġesu Kristu. Li allura meta Ġesu ta' Nazaret der fostna, nista' ngħidu iva dak huwa l-Messija tal-Alla, dak huwa s-Salvatur li Alla wiegħed mill-żernieq tal-umanità u li finalment bagħat fostna għas-salvazzjoni tagħna. Ma tantx hemm xi żid fuq dan. Forsi nistgħu ngħidu wkoll li l-Bibja hija l-komunikazzjoni mis-sema tal-Alla lejn il-bniedem. U Alla li jrid jikkomunika magħna l-bnedmin b'mezz li nistgħu nifhmuh. U għalhekk għandna l-Bibja mqazza. Nistgħu ngħidu deskrizzjoni wkoll tal-karattru tal-Alla biex inkunu nafuh iktar rigward fli għandna miktub hemmhekk. Ekku. Tajjeb. Naddu għattini domanda, għaliex insejħulu l-Bibja mqazza? Il-Bibja mqazza ġifieri huwa ktieb, volum illi jinsab f'kategorija għalih. Nkitbu miljuni u għadhom jinkitbu miljuni ta' kotba, ħafna minnhom jintesew, però il-Bibja hija f'kategorija għalih għax il-kwalità tal-Bibja ma tistax titħallat mal-bqija tal-kotba l-oħra. Ġifieri huwa ktieb li jinqara bħal huwa ktieb li oriġinarjament inkiteb bi-3 lingwi. Għandek l-Ebrajk, l-Aramajk u l-Grieg. Ġifieri allura qed jiġi tradott fil-lingwa tagħna, Malti, Ingliż u l-bqija. U allura meta taqra għandek komunikazzjoni. Għandek komunikazzjoni. Dik il-komunikazzjoni hija minn Alla, huwa Alla li qed ikellimna fil-Bibja. Fatti Ġesu meta
الشيطان جاربه في الديزرت وهذا متوجبت تياو كينت اللي البنيدة ما يعيش بالخبز بس ما بكل كلمة اللي تخرج من فم الله جيسو كله لا واستيما الاسكريتورا ماتسا داك اللي تايت الاسكريتورا سكونت جيسو اتيايدو الله اوكي واللورا يا في كاتيجوريا عالية كيف din hija l-enfasi, meta ngħidu imqazza għaddis, ġili jiġri l-ħafna nies l-ewwel sib li jiġihom għaddis huwa safi, pur u verekku, però hemm xi ħaġa qabel dik li hija separat. Meta ngħidu għallu għaddis, jiġifieri għallu lilin is-separat minn kwalinkwa ħaġa oħra. Meta ngħidu l-Bibja mqazza, kif għadu kemm spjega Paul, huwa ktieb is-separat, differenti għal kollox lilin minn kull kidba oħra. So, naddu għad-domanda li jmiss, fl-ma sens allura, i separata jew distinta mill-letteratura oħra? Kif għadin najdu il-kittiba jew l-awturi sagri il ħallewna l-iskrittura fil-waqt li jużaw l-istil ta' kitba tagħhom u l-karattru tagħhom jidher u l-personalità tagħhom tidher. Kif kiteb Ġwanni per eżempju b'dak il-lingwaġġ sempliċi tiegħu imma profond. Differenti għal kollox minn kif kiteb l-awtur tal-epistola l-Ebrej. Li għandek il-Grek klassiku tqil, tifhem. Kollha użaw il-personalità tagħhom u l-istil tagħhom. U frattant dak li ħallewna bil-miktub ġej minn għand Alla. Biex nkunu speċifiċi, Pietru jgħidilna fl-ittra tiegħu illi nies qaddisa tkellmu minn għand Alla, kif kienu mqanqlin mill-Ispiritu Santu. Ġifieri il-kitbiet tagħhom ma oriġinawx fil-moħħ tagħhom, imma kien l-Ispiritu Santu qed jigwidhom, ispira il-kitbiet tagħhom biex allura għandna standard awtorevoli għal gwida tagħna l-bnedmin. Fil-fatt din hija dik li nsejħula l-ispirazzjoni tal-Bibja. Jiġifieri hawnhekk għadna kemm smajna deskrizzjoni ta' x'inhi l-ispirazzjoni. Jekk xi ħadd jgħidlek xi tfisser l-Bibja ispirat huwa eżatt dak li għadu kemm spjega Pastor Paul. Ispirazzjoni, infatti kurjuża din. Pawlu jgħid li kull skrittura hija ispirata minn Alla u tiswa t-tagħlim għaċ-ċanfir, għall-korrezzjoni, għat-taħriġ fejn ġust biex il-bniedem tal jkun perfett u moni għal kull emil tajjeb. Dik il-kelma ispirata naħsbu li Pawlu l-Apostlu vvintaw, theoplustos, vvintaw ma nsibuwiex. Nafu xi tfisser illi literalment l-iskrittura għandha nnifs Alla. Għandha nnifs Alla. Jiġifieri meta titkellem l-iskrittura dik hija l-vox dei, il-leħen Alla. U allura jiena bil-grazzja tiegħu ovvjament minn kelli 20 sena u l-iskrittura ġiet ħajja għalija. U ġiet ħajja minn sentenza waħda fija ta' ġifieri, sentenza waħda. Il-dikjarazzjoni ta' Ġesu fi-Ġwanni 10 vers 10 fejn jgħid jiena ġejt biex intom ikolkom il-ħajja u ħajja bl-abbondanza. U dik il-kelma ġiet ħajja għalija. L-iskrittura huwa ktieb ħaj illi jinfed sa fil-kuxjenza u r-ruħ tal-bniedem. Ovvjament rridu iva nikkonfrontawha, rridu nersqu lejha, rridu naraw x'hemm fiha. Però wieħed faċilment jinduna illi dan il-ktieb huwa totalment differenti minn kwalunkwe ktieb ieħor. U din hija l-esperjenza ta' ħafna nies. Għax kieku bħal kotba oħra ma jħallix dak l-impatt u jġib dik il-bidla li jġib f'persuni ta' kwalinkwa ħajja li kienu qed jgħixu. Għandna l-Wistin tippona, ħafna jafuh bħala Santu Wistin. Minn dik il-ħajja fil-ħama ħanajtek immoralità jaqra sentenza. Romani 13 u jimbidel. U bħalma għadu kemm ta' esperjenza wkoll Paul ħafna minna. Ġvemmek tinduna li ta' bil-ħaqija God breathed minn ħal Alla. Ġveri dik hija id-differenza bejn Bibja u bejn kotba oħra. Ġveri min kapaċi ikun jaf il-futur minn qabel, infallibilment. Alla waħdu li jaf huwa omniscient li jaf kollox.
Alla fit-tjiba tiegħu tagħna tant profeziji Bisajja, Ġeremija, Ezekiel, Daniel, ġifieri, illi nafu li ġraw u oħrajn għati jridu jiġru meta Ġesu jirritorna f'din id-dinja. Ġi l-ewwel darba, il-Bibja tipprofetizza li għati jerġa' jiġi. Ġifieri, illi kellu jitwieled minn verġi. Bliema immaġinazzjoni nistgħu nimmaġinaw illi tarbija titwieled minn verġi. Eżatt, u ġo Betlehem. Illi ġo Betlehem, Mikea kapitlu 5 vers 2. Qed tifhem? Illi kellu jistejħa Nazzarita, illi kellu jgħix ħajja perfetta, li kellu jagħmel mirakli, illi kellu jindifen f'qabar misluf, illi kellu jqum mill-mewt. Huma profezziji illi kellu jiġi mit-tribu ta' Ġuda, pereżempju. Tant hemm profezziji illi kollha jippuntaw infallibilment lejn Ġesu Kristu. U allura meta dawn ingħataw sekli qabel u llum b'mod ovvju u evidenti naraw li saħħew f'Ġesu Kristu ngħid dal-ktieb u għamot li jiena minn Alla. M'hemmx dubju. Qablu mal-Koran pereżempju. Il-Koran kiteb minn persuna waħda jaħsbu fuq perjodu ta' 20 sena. Ma fiex profezzija waħda. Mentri dan hawnhekk bl-Ingliż ngħidu self-authenticating. Il-Bibja tawtentika lilha nfisha. Turik illi hemm is-siġil tal-la fuqha. Anka dettallu, sal-inqas dettallu ma falla xejn ġa turik il-perfezzjoni. U matul iż-żminijiet il-kritiċi tal-Bibja li ppruvaw isibu żbalji fija ma nixxilhomx. Sal-ġurnata tal-lum, kull ma tajt l-iskrittura, ġeografikament, storikament, astronomikament, fil-branki kollha tax-xjenza, fl-etika, fil-moralità, qed tifhem il-kritiċi qatt ma nixxilhom jgħidu hemmhekk hemm żball jew kontradizzjoni. Ma nix qed ngħid ma fiex diffikultajiet il-Bibja, fija diffikultajiet tagħha. Hemm bżonn nistudjawha, hemm bżonn nirriflettu fuqha. Però it has stood the test of time. Għaddew is-sekli u għada invincibbli. Anka f'diversi postijiet, wieħed minnhom huwa Eżajja fejn u stess jgħid id-dinja tonda u mdendla fuq xejn. Kif seta' jkun jaf Eżajja dak iż-żmien li hemm din il-ħaġa, id-dinja tonda. Fejn ġiet imbagħad magħruf iktar il-qudiem żmien jiġifieri. Eżattament. Eżatt. Anka fil-fatt ħaġa interessanti li kif qed issemmu tajjeb laqtek vers. U inti semmejt il-Wistin Teppona kemm importanti li naqraw l-iskrittura biex verament ikonna dik ir-relazzjoni tant tajba. Naqbel miegħek. Ngħaddu għad-domanda li miss x'inhi l-ispirazzjoni fil-Bibja? L-ispirazzjoni hija li ħarġet minn fom Alla l-Bibja. Allura jeħtieġ li nistmawha b'reverenza u meta naqrawha jiena rrid ngħid illi dan Alla qiegħed ikellimni. Issa ovvjament ħafna kodba fl-iskrittura ma kodba storiċi li jirrakkuntaw ġrajja. Il-ġrajja mill-ħolqien tad-dinja, il-waqa ta' Adam u Eva illi irrid ngħid illi Ġesu stmhom bħala żewġ persuni, l-ewwel żewġ persuni li Alla ħalaq direttament, ġifieri, għandek id-dilluvju ta' Noe, dal-ġrajiet kollha illi mbagħad minn żmien Abram il-ġrajja tal-Lut. Kif bdew il-Lut, il-poplu maħbub tal-Alla, li Alla tratta miegħu batu l-profeti, sakemm imbagħad finalment der fostna Ġesu il-Messija. U allura meta naqraw l-iskrittura rridu nkunu konvinti li aħna res għalejha mhux biex niġġudika, m'hemmx tiġġudika fil-Bibja. Meta tibda taqra, tinduna li l-Bibja qed taqra lilek. Il-Bibja tibda tesponik, tibda turik xint, qed tifhem, u allura l-ħtieġa tal-indiema li aħna nduru li Alla il għaliex provdilna fi bnu Ġesu ħaruf li neħki d-dnub tad-dinja ta' daw kollha illi jersqu lejh bil-fidi sabiex tingħatalhom il-maħfra rikonċiljazzjoni mal-Alla. Account fuq il-bniedem prattikament. Ekku. X'inhi eżattament? Anzi, la darba ispirata. Kif imisna nistmawha? Ovvjament, preferenza fidi rridu nemnu dak li qegħdin naqraw. Dubi ħajkunu sforzi l-ignoranza tagħna għadna maħniex familjari, imma aktar ma inti todos fija aktar se tkun konvint li din il-kelma talla, il-gwida, il-mappa għal ħajtek, u allura il-Kristjan ta' veru minna l-Bibja ma jgħandix. Idealment, il-Bibja ħanistudjawa u nersqu leha fiħdan knisja lokali
ġema ta' Kristjani li l-kol flimkien nafu x'patrimonju għandna fil-Bibja u allura jeħtieġ li ħana nkomplu nikbru fit-tarif tagħha. Il-fatt naħseb jiena la għadna l-Bibja hija ispirata. L-Bibja hija l-Bibja mqazza. L-approach tagħna l-mod li misna nistmawha jrid ikun differenti minn nistmaw kod boħra. U allura ma nagħmlux l-istess forsi żbalji li nagħmlu meta naqraw il-gazzetta jew ktieb ieħor. Ġifieri naqraw blaġla pereżempju biex infittxu l-lestu ma tistax tisma' l-Bibja hekk għax hija l-Bibja mqazza. Taqra mingħajr ma taħseb. Fin biex tgħaddi l-ħin hekk ġast biex tekkwista informazzjoni. Daw l-attitudnijiet ma jistawx ikunu preżenti meta aħna nepproċjaw il-Bibja għax hija il-Bibja mqazza. Mela allura l-attitudnijiet tagħna jridu jkunu differenti, attitudni ta' qima, ta' reverenza, widnejna miftuħin biex nisemgħu. L-applikazzjoni ħafna drabi inti tista' taqra ktieb u jħallih barra minnek hekk. Imma mentri l-Bibja ma nistgħux nagħmlu hekk. Għax hija l-kelma spirata, l-kelma mqazza jridu nirċievu għalina personali. Ġifi importanti li l-approach tagħna żgur ikun differenti. Għaliex hija xi ħaġa separata. Allura rridu napproċċjawha b'mod differenti. Reverenza bit-talb kif jgħidu taqra u titlob u taqra l-Bibja. Li ma tagħmilix fi ktieb ieħor ħanajtek romanz jew xi ħaġa oħra, tintefa' hemm trid tersaq lejha b'dik iċ-ċertu serjetà, gravità ħanajtek, li qed teħħendi li xi ħaġa serjissima dina. Kważi kif qed tgħid inti anke taqraħħa b'mod kif qed taqra gazzetta jiena nħossha qisha insult. Kważi flok qed tieħu dak il-frott tajjeb tagħha ġast qed taqra for the benefit of reading, jiġifieri ma naraħix. Ġabu jgħidilna l-m'għandx nkun semmija biss imma nwettquha, nittraduċuha f'ħajja qaddisa minn ġurnata l-oħra. Medita fuqha wkoll. Tajjeb ħafna. Nistgħu nqegħdu xi awtorità oħra ma' ġenb l-iskrittura bħal tradizzjoni jew raġuni umana, ma nafx. Il-tradizzjoni hija neċessarja u ma nistgħux ngħaddu mingħajrha fis-sens li ħafna affarijiet li nagħmlu għax inkunu rċevejnihom minn l-antenati tagħna, minn missirijietna ġifieri. Li rridu noqgħdu attenti li tradizzjoni tkun taqbel mal-iskrittura. Dik hija l-kwistjoni kollha. Ma nistgħu qatt timpoġġu xi awtorità ugwali mal-iskrittura jew minnha. Hemmhekk inkunu morna l-baħar, hemmhekk inkunu żbaljajna gravament. L-iskrittura la darba hija l-leħen tagħna, hija l-messaġġ, il-komunikazzjoni tagħna lilna, allura ħad tkun suprema. Però it-tradizzjoni dment illi taqbel mal-iskrittura mi jibda teddida. Anzi, aħna nagħmlu ħafna affarijiet bit-tradizzjoni, ġifieri, pereżempju li niltaqgħu nhar ta' Ħadd, li niċċelebraw l-Ewkaristija kull nhar ta' Ħadd. Ġew kollha tradizzjonijiet li qegħdin nagħmluhom ripetutament, rċevejnihom minn għand missirijietna. Qed tifhem, però kollha jaqblu mal-iskrittura. Dik il-kwistjoni kollha. Eżatt, semmejt ir-raġuni wkoll l-istess ħaġa. Ir-raġuni hemm posta mill-lok tagħha ma qatt ma tista' tiġi l fuq, ġifieri inti mhux taqra l-iskrittura taċċetta biss dak li tifhem u dak li ma tifhimx, jew dak li taqbel miegħu u dak li ma taqbilx miegħu, għax inkella tkun qed temmellek innifsek kif qal ma nafx hekk wistin tippona wkoll u jekk inti mill-Vanġelu taċċetta dak li taqbel miegħu u tneħħi dak li ma taqbilx jogħġbok, tkun qed temmellek innifsek mhux il-Vanġelu. Forsi nsemmu wkoll awtorità oħra lil-lum komuni li hija l-esperjenza tagħna. Ħafna jpoġġu l-esperjenza tagħhom, mela mhux biss tradizzjoni hemm loka u waqqas ir-raġun l-esperjenza. Il-fuq mill-iskrittura għax jien tgħaddejt minn xi forma ta' esperjenza, taqra xi ħaġa fl-iskrittura li forsi tikkontradixxilek u ma taċċettaħiex. Għax jien ħassejt hekk, għax jien esperjenzajt hekk. Le, l-awtorità tal-iskrittura tibqa' fuq, jekk l-esperjenza tiegħek ma taqbilx, jew saħansitra tmur il-kontra minn dak li talem l-iskrittura, allura qgħod attent, m'għandek bżonn dik l-esperjenza. Sekk l-esperjenza tiegħek bħal raġuni u tradizzjoni taqbel hija online, allura ma qatt ma tiġi fuq l-iskrittura u inti titmexxa minn flok minn din il-linja ħanajtek minn din il-riga li l-iskrittura titmexxa minn xi ħaġa oħra fosthom l-esperjenza tiegħek. Hemmhekk qed tpoġġi awtorità oħra u mhux l-iskrittura mqazza. Kun qed tneħħi mis-sovranità tagħha fir-realtà x'qed tagħmel kważi lilek sovran mhux lil nnifsu. Ħanieħdu ħin tagħna x'hawnhekk ħafna nies jiżbaljaw ġifieri.
fil-waqt li jaqraw l-iskrittura u jsiru mitla tagħha xorta waħda jibqalhom dak l-impediment, dak it-tfixkil. Għaliex jew jinterpretawha b'awtorità oħra barranija. All right. Per eżempju, fost il-Kattoliċi, il-Maġisteru, dak li il-Maġisteru tal-pass ifisser hekk. Tifhem, mhux neċessarjament tkun veru. Jidunu attenti. Illi l-awtorità tal-Bibja hija suprema. Tifhem. Aħna jridu nassiguraw ruħna illi qegħdin nifhmuha tajjeb. Tifhem. Ħana ġimbu lura għal raġuni umana, ħafna nies jużaw ir-raġuni. Eżempju, il-Bibja tgħallem li hemm Alla wieħed illi jeżisti fi 3 persuni, il-Missier, l-Iben, l-Ispiritu Santu. Tajjeb? Ħafna nies ma jifhmux din, mi jifhimha. Mi jifhmu. Però il-misteru tagħna illi fil-lenti tiegħu huwa wieħed, però jeżisti eternament fi 3 persuni. Tifhem? Jien ma nistax nirraġuna għax din ma nistax nifhimha, allura nwarraba. Kemm hemm affarijiet fix-xjenza illi ma nistgħux nifhmuhom u xorta waħda nilqawhom. La darba l-iskrittura b'mod ċert tgħallem illi hemm 3 persuni divini falla, allura jien nilqaha. L-istess ħaġa wkoll nistgħu ngħidu r-realtà tal-infern. Sa Ġesu għallem ċaruton dwar l-infern, fin-nar li ma jintefiex, kastik etern għan nies li jmutu f'nuqqas tandiema, apparti minn xirka Malla, minn ħbiberja Malla. Dan nkunu konsenjati f'dal-post, oriġinarment maħluq għax-xitan u l-ġeħżina tiegħu, ma Ġesu jwissi ripetutament dwar dal-post. Issa ngħid nista' nirraġuna u ngħid kif jista' jkun? Alla ta' mħabba illi ħajwaddab tant nies l-infern fil-kastik etern? Tifhem? U allura warraba, ma mhux qed nagħmel sew. Żgur. Jiġifieri ir-raġuni Alla żejjinna bir-raġuni. U r-raġuni hija fakultà li aħna għandna nitennew biha. Għaliex il-Bibja stess tgħid li aħna maħluqin fi xbija Alla. Alla jirraġuna. Aħna nirraġunaw. Tifhem? Ma nistax nuża r-raġuni tiegħi b'mod abbużiv. Irrid inkun sottomess, irrid noqgħod għax-xhieda tal-Iskrittura, għax hija finali. Fl-istess ħin, Ġesu stess mill-qari tiegħi stess kif nara għallem ħafna iktar fuq l-infern milli kważi fuq il-ġenna biex iwissina biex aħna stess noqogħdu attenti wkoll għat-tagħlim tiegħu. Hemm ħafna affarijiet li mmorru ħajdu kontra r-raġuni umana. Pereżempju l-idea li aħna jekk jinnejx tajjeb għax m'għandix immur il-ġenna. Hija idea komuni ħafna, mifruxa ħafna. Qed tifhem. Però l-Iskrittura tgħallem li aħna maħniex ġustifikati bl-opri tal-liġi, imma bil-fidi f'Ġesu Kristu. Aħna wkoll hemm minna f'Ġesu Kristu biex nkunu ġustifikati bil-fidi u mhux bl-opri tal-liġi, għax bl-opri tal-liġi ħadd ma jkun ġustifikat. Meta rajta l-ewwel darba dik kienet ċokkanti għalija. Kif jista' jkun jiena? Jiena dejjem hekk tgħallimt u anke ir-raġuni tiegħek hekk tgħid illi n-nies it-tajbin imorru l-ġenna. Ġesu jgħid però illi jiena ma ġejtx biex insejjaħ in-nies ġusti, imma l-midinbin għall-indiema. Tifhem? Jiġifieri hemm ħafna affarijiet illi meta naqraw fl-Iskrittura forsi jaħżduna. Jridu noqgħdu attenti illi ma nużawx ir-raġuni tagħna biex ninnegawhom jew biex narmuhom. Tifhem? U għalhekk importanti illi mhux biss nemmnu l-Iskrittura imma nemmnuha kollha kemm hi. Dak li joġobna u dak ma joġobniex. Tifhem? Aktar ma nkunu malmin mill-Ispiritu Santu, aktar il-Bibja ħatkun bħal ħajja u ħatkun ukoll bħal qasel fuq xoftejna li tkun ħelwa u pjaċevoli għalina. Għax nkun qegħdin nitlu fl-istess ħsieb u l-istess verità li Alla għandu għal Ġesu. Infatti jgħidilna illi jekk intom tkomplu fil-kelma tiegħi, imbagħad tkunu ta' bil-ħadd ix-xibli tiegħi. U tarfu l-verità, u l-verità tagħmilkom ħelsin minn ma jrid ikun ħieles. Aħna nies illi minn nafusna nixtiequ nkunu ħelsin. L-ar kastiku għalli li dak li kun twadbu l-ħabs. Telliftu l-libertà tiegħu. Ġesu jgħidilna l-vera libertà hija meta aħna mhux biss nisimgħuha kelmtu, imma nħadmuha, noqogħdu għalija, nobduha għax hemmhekk hija l-libertà u l-ħelsin vera tagħna. Tajjeb wisq, ngħaddu għall-aħħar domanda.
li prattikament kompli. X'iridu nfissru allura bis-sola skrittura? Sola Scrittura jisu motto illi minn żmien ir-riforma fis-seklu 16 u anke wara dit tintuża isa bħala catchphrase biex noqogħdu attenti illi kull ma nemmnu huwa bbażat fuq l-iskrittura mqazza. Aħna, pereżempju, għandek is-Santi Padri fl-ewwel sekli tal-Knisja. Santi Padri huma Kristjani li ħallewna xi kitbiet tagħhom kienu awturi fosthom Augustin, Ġilormu, Tertullianu, Clement Alexandria, ħafna. Illi fil-kitbiet tagħhom nindunaw faċilment illi kienu jisħu, kienu jinsistu illi dak li għandna nemmnu għandu jkun meħud mill-iskrittura mqazza. Għalax hija rigla li Alla ħallilna biex imxu skont din ir-rigla u mhux iktar minnha. U allura sola Scrittura hija fraż bil-Latin attwalment. Turina li dak li ħanemmen jeħtieġ li jkun missjub fl-iskrittura mqazza. Hija drawa tajba. Li jekk inti pereżempju qed tkellimnu tgħidli isma' tagħla ħaġa. U jiena ngħidlek fejn taqra fuq hekk fl-iskrittura. Fliema ktieb, fliema kapitlu, fliema vers. Hija drawa tajba il għaliex inkunu qegħdin jista' qegħdin insinnu li xulxin illi dak li qegħdin nemmnu huwa bbażat fuq l-iskrittura mqazza. Ekku. Ma jfissirx li dan ma jagħtinix post u lok għal kitbiet oħrajn kif għadna. Hemm katekiżmi, hemm kodba tajbin. Sintendi dawn il-kodba tajbin u katekiżmi tajbin sakemm jaqblu huma taħt talim. Jiġifieri għax ħafna jikkritikawna x'intkom nies ta' ktieb wieħed. Veru, imma fl-istess ħin aħna naqraw kitbiet oħra u nagħtu ċertu wkoll ħanajtek awtorità sakemm dak il-kitba hija viċin ta' dak it-talim li nsibu fl-iskrittura u jekk mhux qiegħed hemm, allura ma naċċettawhiex. Xi ħadd kif kien qal l-isqof Rajl, kien qalu li huma l-aqwa kodba. L-aqwa kodba huma dawk il-kodba li huma l-eqreb lejn l-iskrittura u l-ar kodba huma dawk il-kodba li huma l-iktar il-bot u l-eqreb fis-sens fil-kontenut, fit-talim. U dan anke meta nitkellmu bejnietna. Sola Scrittura li tiddetermina magħha nkejlu kollox, ma anke Ġesu kien jitfaħħom lura għax hemm miktub xi tgħid l-iskrittura fuq il-divorzju aqbad dak li qed jgħid u poġġih ma' ġenb l-iskrittura. Jaqbel irċevih, ma jaqbilx tirċevih. Inqas iktar mhux sew, ma rridu naqsu u waqqas irridu nżidu mal-iskrittura. Ġifieri din hija s-sola Scrittura li aħna nħadnu. Infatti Ġesu jgħid l-iskrittura ma tistax tinkiser. Tifhem? Jota waħda rajn wieħed mill-liġi ma jitnakkix sakemm kollox iseħħ. U kif fattu tajjeb intom u nagħlqu bdejna llum illi il-Bibja fija nnifisha tat prova biżjed bil-profeziji perfetti tagħha u li tista' tgħid li rajna laqtet illi tista' żomma bħala l-gwida linja kif semmejt inti. Ma tiddiżappuntax. Li ma tiddiżappuntax u tigwidak fiha. Suġġett vast, suġġett li żgur se jkun iktar opportunità li nespandu dwar dan għax hemm ħafna xi ngħidu. Ġifieri mal-ħin ovvjament u li hu insellmulkom għal darb'oħra saħħa u barkiet lilkom ilkoll.